qegħdin ja blaġi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Meta Alla jitkellem, il-qalb ma tibqax indifferenti. Ħanidħlu għal dil-quddisa aħna li qegħdin hawnhekk preżenti imma ħafna familji, ħafna individwi, diversi morda, diversi nies. F'dan il-mument intom maqudin magħna. Nittolbu bl-interċessjoni tal-martri San Cosma u San Damjan. Noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddisa għar-ruħ Joseph Paul Vassallo. Ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u blemi billi ħallejt dmirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-qaddisin martri Cosma u Damjan, infaħru l-kobor tiegħek mulej bi provvidenza li ma bħala tajtom il-glorja tas-sema u lilna tatina l-għajnuna tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Ħagaj. Fit-tieni sena tas-Sultan Darju, fis-7 xahar, fil-21 tax-xahar, ġiet il-kelma tal-mulej permezz ta' Ħagaj il-profeta u qallu: issa mur kellem lil Zerubabel bin Sialtiel, gvernatur ta' Ġuda, u lil Ġoswe bin Ġehosadak, il-qassis il-kbir, u lil bqija tal-poplu u għajdilhom: min għad baqa' fostkom li ra dan it-tempju fil-glorja li kellu qabel? U issa kif qegħdin taraħ? Fajnejkom mhux forsi qisu xejn? Imma issa qawwi qalbek Zerubabel, oraklu tal-mulej, qawwi qalbek Ġoswe bin Ġehosadak, il-qassis il-kbir, qawwi qalbek poplu tal-pajjiż, oraklu tal-mulej. Aqbdu waħdmu għax jiena magħkom, oraklu tal-mulej tal-eżerċiti. Il-kelma li bija ntrabbat magħkom fi ħruġkom mill-Eġittu u l-Ispirtu tiegħi jibqgħu f'nofskom, la tibżawx, għax hekk jgħid il-mulej tal-eżerċiti: dalwaqt ftit ieħor biss u jiena neżżes is-smewwiet u l-baħar u l-blat u nqanqal il-ġnus kollha u l-ġid kollu tal-poplu jiġi kollu hawn u nimla dan it-tempju bil-glorja, jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Tiegħi il-fidda u tiegħi id-deb, oraklu tal-mulej tal-eżerċiti. Il-glorja tal-aħħar ta' dan it-tempju tkun akbar minn ta' qabel, jgħid il-mulej tal-eżerċiti, u f'dan il-post jiena nagħti islim, oraklu tal-mulej tal-eżerċiti. Il-kelma tal-mulej. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Għamel ħaq miegħi int mulej u min nies bla tieqa ddefendi l-kawża tiegħi. Min nies qarrieqa u ħżiena eħlisni. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Int il-ken tiegħi o Alla, għaliex warrabtni, għax għandi ngħix imdejjaq taħt it-takkis tal-għadu. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma immexxuni.
iwasluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-rejjex tiegħek. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. U nidħol ħdej l-artal ta' Alla, ħdejn Alla, ferħ u għena tiegħi, u nrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla tiegħi. It-tama falla u l-għajnuna u Alla tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Bin il-bniedem ġie biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal-kotra. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Darba waqt li Ġesu kien qed jitlob waħdu, kien hemm miegħu d-dixxipli u staqsihom: min jgħidu n-nies li jien? Huma weġbuh qalulu: Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Qalilhom: immintom min tgħidu li jien? Qabes Pietru qallu: inti il-Messija ta' Alla. Imbagħad ikkmandawhom u qalilhom ħafna biex ma jgħidu l-ħadd b'dan. U qalilhom: jeħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna, jiġħduh ix-xjuħ u l-qassisin il-kbar joqtluh u fit-tielet jum iqum. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bil-qari tal-Evanġelju nindafu mid-dnubiet tagħna. Kull meta aħna konxji jew maħniex, nafu jew aljenati, it-tfittxija tagħna għal Alla biex f'qalbi koll il-paċi. Tgħidlin ġejt il-Knisja, ġejt nisma' qudiesa, nagħmel opri ta' karità, nipprova ngħix sewwa, imma wara dan kollu x'hemm? X'inhu l-għaġġ tal-bniedem? Jew x'jaqta' l-għaġġ tal-qalb tal-bniedem? It-tfittxija tal-bniedem għas-serħana għall-paċi. Int ħlaqtni għalik u Alla u din qalbi ma ssibx paċi qabel tistrieħ fik. Il-profeta Ħaggaj dalgħodu għalilna din id-dar li timbena li hija d-dar tal-Alla, l-tempju tal-Alla, kull meta nidħol fija insib is-sliem. Ara, it-tfittxija nidħol qrib Alla tiegħi biex Alla tiegħi jiberikni bis-sliem. U din hija xi ħaġa li n-nies jgħiduha kull meta jirfsu tapinu. Sal-bieraħ stess. Jgħidulek Fader, hemm ġew hemm xi ħaġa. Jgħidulek inħoss li qalbi fil-paċi tistrieħ. Pjuttost huwa Alla li jagħtina l-paċi tiegħu imma mbagħad aħna nindunaw allura niftħu qalbna. U għalhekk il-Vanġelu tal-lum hekk x'in Ġesu saqsihom lil dawk li kienu miegħu: min tgħidu, min jgħidu n-nies? Isu hemm dik il-vox pop, x'qed jgħidu n-nies hemm barra? Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, oħrajn wieħed mill-profeti. Okej, dawk li qegħdin hemm barra qed jgħidu hekk, imma intom? U jaqbes Pietru: inti li bent Alla il-ħaj. Ekku dalgħodu waqt li nkomplu dil-quddiesa: min hu Ġesu għalik? Jien tqarbint, jien stqarrejt il-kredu, jien qed nagħmel il-ġublew tat-tama, jien immur tapinu, jien mid-dar noffri d-batijiet is-sofferenzi tiegħi minn fuq il-wheelchair jew is-sodda tal-mart tiegħi. Jien
Ġesu għalija jagħmel differenza jew biħu mingħajru xorta. Ir-resqu issa lil mulej jittalbu l-intenzjonijiet tagħna. Niftakru fil-Papa Ljun, hekk nitolbu għall-isqof tagħna Anton, issa li se jibda jżjara pastorali tiegħu fl-Awstralja qalb tant u tant emigranti tagħna li jifirħu li jaraw ir-raj ta' din id-djoċesi żgħira qiegħed fosthom. U għalhekk nitolbu għalih, nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu u nitolbu għal dawk kollha li jippritkaw u jwasslu l-kelma talla, nitolbu ismana. Iż-żagħżugħ Franġisk Portelli li dis-sena jagħlaq 175 sena minn meta twilet il-ġimgħa d-dieħla. Dan tkellem ma' kalm nigrima meta kelmit tal-Madonna. U Franġisk għalila jiena wkoll irċevejt il-messaġġ mingħand il-Madonna. Liema messaġġ? Biex inxerret id-devozzjoni tal-pjaga is-sitt waħda din, il-moħbija tal-ispalla. Hekk jew nitolbu llum il-jum tal-ġimgħa. Hawnhekk jiġu n-nies b'ħafna feriti moħbija. Għalhekk il-Madonna waslet dan il-messaġġ lil dażżagħżugħ twajjeb mill-Arb Franġisk Portelli biex aħna nindunaw bil-pjagi moħbija li hemm ġewwa fina u nippruvaw infiequ fil-pjagi ta' Ġesu. Fil-pjagi tiegħu insibu l-fejqan, nitolbu. L-eżistana mejtin tihom mistrieħa għal dejjem fil-ġenna, nitolbu. Bl-interċessjoni ta' San Mikiel, l-Arkanġel imqazza iddefendina mill-qilla tax-xitan, nitolbu. Fiskiet nagħmlu t-talbit tagħna. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għat-talb tal-martri u qaddisin San Kozma u Damjan nofrulek sagrifiċċju tal-fidwa li bih nimtlew b'kull qawwa biex inkunu xhieda tiegħek minkejja dbatijiet sat-tixrid tad-demm. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq u niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Kozma u San Damjan ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-aġel. Tur il-qawwa tiegħek sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ il-minu nieqes bil-ħila minn Kristu Sidna. Għalhekk
mal-anġlu u l-qaddisin infaruk u bil-qalb intennulek. Qaddis Mulej Alla tal-eżerċti. Osanna floli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek jisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, meta kien ser jingħata minn rajħ ibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. X'għandu l-fer. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, int toġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk miċ-ċokon tagħna, qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqgħadna ġisem wieħed lilna li qed nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek li hija mxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Joseph Paul Vassallo, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Kozma u Damjan Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Inti il-Messija, int liben Alla l-ħaj, nitolbu Missier eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna, nkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet, aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħarix lejn nubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha slim laqda li trid fint li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. تشير قلبه للكريستو. jew nagħmlu ftit skiet u roddu ħar lil Ġesu. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis u immortali, ħenna għalina u għad-dinja kollha.
nitolbu. Ħares fina mulej id-doni li tajtna u għamel li niksbu s-salvazzjoni u s-slim bitqarbina li tajtna l-grazzja li namlu fit-tifkira tal-martri San Kozma u San Damjan bi Kristu Sidna. Amen. Fl-aħħar tal-Quddisa ħanejdu 3 Ave Marijiet u din hija importanti ħafna. L-ewwel nettax tal-bit tal-Madonna l-Karmela Grima, messaġġ li ħareġ minn hawnhekk ta' Pinu. U t-tieni għax illum se jiġu diversi nies. Illum jikkomunikaw magħna diversi nies permezz tas-social media, litri. Dawk li ma jistgħux jiġu, dawk li jiġu. Dawk li qalgħu il-grazzja u dawk li ma qalgħux. U allura aħna fid-dmir li nitolbu għalihom u nitlob għalikom għal kull wieħed u waħda minnkom. Wara l-Quddisa min irid ħanidħlu fil-kappella hemmhekk fejn hemm il-kwadru għal min għandu xi anniversarju jixtieq jitlob xi grazzja. Inkomplu t-talb għal din is-sena tal-ġublew biex nirbħu l-indulġenza issa li smajna l-Quddisa u tqarbilna hekk f'riġlejn il-Madonna u nagħmlu t-talb u l-intenzjonijiet tagħna ftit mumenti prezzjużi. Għada is-santwarju tagħna se jkun rappreżentat mas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna tal-Mellieħa fejn qed tiġi ċċelebrata propju il-festa lill-Madonna f'dak is-santwarju għażiż. Nitolbu biex minn dawn is-santwarji eżies li tant jaraw pellegrinaġġi u tant jaraw nies jitolbu f'riġlejn il-Madonna jagħtuna l-grazzja biex qatt ma nitbedu minn Ġesu. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.